biex tonqos mix-xaħam il-ħin kollox, jiġifieri iktar milli pereżempju x'tiekol jew kemm tiekol skont il-ħin għax jekk tiekol kull 3 sigħat tkun orrajt. Fil-fatt naħseb dik l-iktar teorija li nisimgħu ta' spiss illi l-aħjar tiekol kull satej jew 3 sigħat. Żomm nara. Jekk inti pereżempju tbati minn ċertu kondizzjonijiet mediċi u t-tabib tiegħek jgħidlek iva ħi, kun ċerta li qed tiekol kull satej jew 3, hemmhekk ara ma jfettillekx li inti tibdilha dik ir-rutina. Imma mill-bqija, jekk inti persuna healthy, l-iktar importanti mhuwiex fix ħin se tiekol l-ikel, imma f'dik il-ġurnata x'se tiekol u kemm se tiekol. Jiġifieri, inti għandek l-għażla pereżempju, illi jekk għandek bżonn tiekol għal mod tal-kelma 2000 kalorija, tista' jew tiekol pereżempju 500 għal 4 darbiet. Tista' tiekol pereżempju 1000 f'żewġ tikliet u hemm min jgħidli ħoj x'jiġifieri, ġifieri ħan ikol xikla enormi filgħodu u ikla enormi fil-għaxija. Tista' jekk trid. Inti ħadd qassam kif inhu komdu għalik. Hemm pereżempju prattika dik li jgħidula intermittent fasting, illi llum il-ġurnata qed tintuża anke fi starijiet barra minn Malta, illi f'din is-sistema in-nies jagħmlu perjodu twil tal-ġurnata illi fiha ma jieklu xejn. Imma mbagħad fil-bqija tal-ġurnata fil-ftit li jkun għad baqa' minn dik il-ġurnata huma jieklu il-kaloriji kollha li jkollhom bżonn bħala enerġija għal dik l-istess ġurnata. U x'sabu? Sabu illi mhux tal il-ġisem ma jeħxinx, tal-li anzi il-ġisem jitgħallem juża aktar ix-xaħam tiegħu l-enerġija tiegħu li jkollu storjat tajjeb b'mod effiċjenti. Allura jkun ifisser illi xaħam jintuża aktar, jinħaraq aktar u allura jintilef il-fett illi aħna idejjana. Jiġifieri din it-teorija li inti bil-fors trid tiekol kull satej tlieta, jekk m'għandekx kundizzjoni medika mhuwiex bil-fors illi tagħmilha. Ħanimxu għall-slide li jmiss. Ħażin hu niekol wara s-sitta jew is-seba' di oħra minn dawk il-ħelwin. Fil-fatt, jekk inti tagħmel speċjalment l-exercises tiegħek fil-għaxija, ikun importanti ħafna anzi illi tiekol wara it-training. Għaliex? Għax wara training ġismek ħa battikata. U ikun uża ċertu glycogen jgħidulu dan qisu tip ta' zokkor illi inti jkollok fil-muscles tiegħek. Meta użajtu, importanti li inti tiekol anka ċertu carbohydrates, karboidrati, bħal ngħidu aħna pereżempju xi ftit frott, jew xi ftit ross, jew pereżempju ngħidu aħna xi ftit patata. Ara inti u kontrolla l-ammonti based fuq normalment ovvjament x'jogħġbok, però l-aħjar li anke jkollok gwida ta' nutritionist jew dietitian biex jgħinuk mhux biss li ma ikel l-aħjar li tiekol imma anke l-ammonti. Imma insomma il-qofol huwa illi wara training inti tiekol alla volja huwa jew qabeż is-sitta jew is-seba' ta' filgħaxija. Tgħidli allura żomm, jekk jiena nagħmel l-exercises tiegħi filgħodu, allura sewwa jgħidu illi mhux suppost niekol wara s-sitta jew wara s-seba' mhux il-każ laqqas. Ħanerġa' ngħidlek, l-aktar importanti mhuwiex fix-ħin li tiekol imma f'dik il-ġurnata b'kollox inti x'kilt u kemm kilt. Jekk tippreferi li tagħlaq il-kxina fis-seba' ta' filgħaxija ma tirdx tidħol hemm ġew, mhux problema jekk diġà kilt kollox, però ara li inti kilt biżżejjed għal dik il-ġurnata. Għax jekk tiekol innieqes, inti hemm iktar ċans u ċans kbir illi titlef il-muscle tone tiegħek. Allura ħadd titpaħpaħ iktar, ħadd tħossok iktar li kollox isu qed jiddendel u tħossok iktar flash il-floss oħrajn. Ħanimxu għall-slide li jmiss. Mela, li hu l-aktar ħin importanti biex niekol? M'hemmx ħin partikolari. Konna żgħar kienu jgħidulna ħej il-breakfast l-iktar importanti, però tafu għalfejn. Il-breakfast l-iktar importanti meta nkunu żgħar għall-behavior. Biex l-iskola fil-klassi noqogħdu bil-għaqal. Biex l-iskola u fil-klassi ma ntelfux daqshekk għax sabu illi meta tifel jiekol meta jkun żgħir fil-ħin tal-breakfast, il-behavior tiegħu ħatkun aħjar. Allura għalikom l-ommijiet li qed tismawni, iva ħan nissuġġerilkom illi l-itfal tagħkom tagħtuhom breakfast. Imma mhux għax bil-breakfast ħajibqgħu iktar puliti u ħajtilfu iktar xaħam, le, għall-behavior tagħhom. Għax again, l-aktar li jgħod mhuwiex fiex ħin se tiekol imma x'se tiekol u kemm tiekol. Allura bil-Malti, aħjar li t-tifel tiegħek ma ttieħx breakfast milli pereżempju ittieħ xi croissant jew ittieħ xi donut filgħodu, għax dak it-zokkor kollu li fihom l-affarijiet bħal deżerti
il-behavior mhux tal-li m'intix ħadd tejjibielu tal-li ħaġġibielu qar. Jiġifieri li dat sokkor żejt huwa magħruf anka għal behaviors għal fidgety illi t-tifel ikun iktar restless, eċetera, eċetera. Ma nafx baqax iktar slides? Le, daqshekk, mela. Allum qedtilkom biżejjed m'għandix għalfejn nirrepeti aktar, tiffukawx fuq il-ħin. Iffukaw fuq x'se tiklu u kemm se tiklu. Jekk nista' ngħidkom f'xi ħaġa, jekk tallimtu xi ħaġa minn dan il-video, ħanitlobkom ħafna tagħmluh like jew love. U jekk jogħġobkom share biex il-Facebook friends tagħkom ukoll bil-mod il-mod jekk ikollhom xi tagħlim li llum huwa pruvat li huwa antik u skadut jeliminawh naqra minn moħħhom ukoll. Narakom.